Wara s-suċċess fl-ewwel edizzjoni s-sena l-oħra, tħabbret mill-ġdid il-ġirja tal-President fuq 10 kilometri li se ssir nhar il-Ħadd li ġej mill-Palazz ta' San Anton f'Ħattart. L-avveniment mistenni jara mijiet ta' parteċipanti sal-Palazz tal-President fil-Belt Valletta. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-President Mirjam Spiteri de Bono irringrazzjat lil daw kollha li permezz tal-parteċipazzjoni tagħhom qed jgħinu lill-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund biex tkompli tassisti lil daw kollha li jiġu bżonn l-għajnuna tagħha. Il-Paris Run dis-sena hija t-tieni edizzjoni tagħha. Is-sena l-oħra deret li kienet suċċess, waħda mill-attivitajiet il-ġodda li nidejna f'din il-Presidenza. Dis-sena wkoll għandna konkurrenza iktar mis-sena l-oħra u l-iskop huwa dejjem wieħed. Minn hawnhekk jiena dejjem nitkarrab għal aktar u aktar għajnuna. Biss ħanajdilkom jindin nagħmilha u nagħmilha bil-qalb għaliex niddependu ħafna fuq l-għajnuna. Kompli tfisser kif il-Malta Community Chest Fund tirċievi talbiet għall-għajnuna s-sena kollha u li t-talbiet jirriflettu wkoll kundizzjonijiet u mart li dejjem jiżdiedu u jinbidlu. Il-Maġġur Richard Vassallo li ħareġ b'din l-inizjattiva tkellem dwar kif l-idea bdiet mix-xewqa tal-atleti li jkollhom attività oħra minn barra il-mixja tal-President fejn ukoll jgħinu lill-Community Chest Fund. Joe Mikallef l-organizzatur ewlieni tkellem dwar il-konkorrenza ta' din is-sena li mistennija tkompli tibni fuq dik tas-sena l-oħra fejn kienu ħadu sem kważi 800 persuna. Mikallef fakkar ukoll li din l-attività mhix biss għall-atleti professjonali u ħeġġeġ lil daw kollha li jħobbu l-ġiri anke bħala passatemp biex jipparteċipaw. Il-biljetti għal 10 kilometers l-istrina Paris Run huma disponibbli fuq is-sit maltamarathon.com u wieħed għandu ċans sa nhar l-Erbgħa li ġej 10 ta' Ġunju.